Il-ħadd filgħodu Adrian Delia tfixkel fin-numru 11. Id-diskors politiku fil-Marsa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista prova jibnih fuq il-ħsieb tajhom it-tifkira li ftit qabel kien għadu kif fakkar flimkien mal-awtoritajiet l-oħra tal-pajjiż bit-tqejjid tal-Fjuri. Iżda Delia kellu żelqa storika li ma bħala. Lil min kellu qudiemu, Delia qallu li l-gwerra spiċċat meta lanqas biss kienet bdiet. L-ewwel gwerra dinjija bdiet fl-1914. Iżda meta Delia tkellem dwar il-ġrajja ta' meta spiċċat għalhekk. Dal-għodu għadna ġejjin minn kommemorazzjoni ta' dik li tissejjaħ Remembrance Day. Fil-11 ta' Novembru tal-1911. Niċċelebraw dik li kienet ġlieda fejn miljuni ta' żgħażagħ taw ħajjithom mietu għal dak li kienu jemnu. Il-kap tal-Oppożizzjoni prova jagħti tagħlima storika imma anke hawn żgarra bil-kbir. Dan għaliex in-numru 11 huwa marbut ma' din il-ġrajja għax ifakkar il-11-il sija tal-11-il jum tal-11-il xahar tal-1918 il-moment ta' meta waqaf il-ħoss tal-isparar wara 4 snin ta' ġlied kontinwu.